It-tnejn fil-għodus fil-kollha ta' Malta Għawdex kellhom jisbu fuq il-bankijiet tal-iskejjel biex ikomplu bit-tagħlim tagħhom wara l-vakanzi tal-miliet. Iżda numru ta' klassijiet kellhom jagħmlu l-lezzjonijiet b'mod virtwali hekk kif ammont kbir ta' studenti u għalliema jinsabu fi kwarantina obbligatorja. Oriġinarjament l-iskejjel kellhom jiftħu fit-tlieta ta' Jannar, iżda wara tħassib li tqajjem mill-MUT ittieħdet id-deċiżjoni li t-tfal kellhom jerġgħu jibdew it-tagħlim tagħhom erba' tiegħim wara. Barra dan, l-ewwel jumejn tal-iskola, jiġifieri l-ħamis u l-ġimgħa, saru b'mod virtwali biex tkun analizzata aħjar is-sitwazzjoni ta' kemm hawn għalliema u studenti fi kwarantina obbligatorja jew pożittivi għall-COVID. Dan wara li kienu saru laqgħad bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-Awtoritajiet tas-Saħħa, l-iskejjel tal-Gvern tal-Knisja u dawk indipendenti kif ukoll l-MUT. L-indikazzjonijiet qed juru li 2 minn kull 10 għalliema jinsabu jew pożittivi għall-virus jew inkella fi kwarantina obbligatorja. Madankollu, ċifri eżatti ta' kemm hawn studenti u għalliema fi kwarantina għadhom mhux konfermati. L-MUT qed tgħid li dan hu żmien li mhux normali u b'hekk l-andament tat-tagħlim inbidel kompletament, bis-sitwazzjoni tidher li simili għal dak li kellna qabel mal-iskejjel għal u għall-vakanzi. F'kummenti lil Net News, il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li l-fatt li konferma mingħand l-awtoritajiet tas-saħħa li wieħed jista' joħroġ minn kwarantina ma' dixtinata qed iwassal biex ma jkunux jafu min verament jista' jidħol fl-iskejjel u min le, għaliex ma jkunx għadu għadda l-perjodu ta' kwarantina.